Il-Fondazzjoni ta' Drittijiet tan-Nisa esprimiet il-pożizzjoni tagħha favur l-abort. Quddiem il-Parlament ta' Drittijiet tan-Nisa saħqu li f'pajjiżna għandu jkun legalizzat l-abort b'mod sigur. Fid-dokument li ppreżentaw ta' Drittijiet tan-Nisa proponew li hemm numru ta' ċirkostanzi fejn l-abort għandu jiġi aċċettat. Skont huma l-abort għandu jsir biex isalva ħajjet mara u biex tipproteġi saħħitha. Żiedu wkoll li fost l-oħrajn l-abort għandu jsir ukoll f'każ ta' stupru jew f'każ ta' relazzjoni sesswali bejn ġenituri u lied jew l-aħwa bejniethom. Id-direttur u fondatriċi tal-Fondazzjoni Lara Dimitrijevic saħqet li l-abort għandu jkun iġġustifikat meta jkun parti minn struttura nazzjonali. L-ixu tal-abort ma tistax tingħata titkellem fuqha waħedha għaliex l-abort huwa l-aħħar rimedju li persuna li mara se tirinfaċċa. Ġifieri jekk wieħed jekk ħajkonna azzjoni nazzjonali, ġifieri pakkett nazzjonali, plan, qafas, struttura fejn qiegħed b'mod ġifieri li jkun b'mod edukattiv, li aħna minn ċkunitna tfalna l-muhom fatti fuq is-sess illi iktar bqada pitada jkunu iktar responsabbli mbagħad fid-deċiżjonijiet tagħhom. Il-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa f'pajjiżna nidew ta' rakkomandazzjonijiet fuq id-drittijiet sesswali u riproduttivi f'pajjiżna. L-ewwel rakkomandazzjoni li għamlu hija li tiġi riveduta l-Istrateġija Nazzjonali fuq is-Saħħa Sesswali biex tirrifletti l-bidliet legali u soċjali mis-sena 2011 sal-lum. Dan fil-waqt li l-kontraġettivi għandhom ikunu disponibbli f'postijiet pubbliċi u li żgħażagħ li għandhom inqas minn 16-il sena. L-attivisti suġġerew li ġew introdotti għadd ta' sussidji fuq tipi differenti ta' kontraġettivi. Dan fil-waqt li jkunu disponibbli għadd ta' kontraġettivi li jħallu effett fit-tul imma reversibbli u li jiġu applikati permezz injezzjonijiet u impjanti interni fost oħrajn. Fost ir-rakkomandazzjonijiet wieħed isib ukoll l-importanza ta' edukazzjoni sħiħa dwar is-suġġett u s-suġġeriment li l-kontraġettivi jkunu disponibbli għaż-żgħażagħ ta' 16-il sena mingħajr il-bżonn ta' awtorizzazzjoni ta' terzi persuni.